Robert Sabela huwa żbaljat meta hu flimkien mal-Ministri tiegħu jiddikjaraw biss l-assi bħala membri parlamentari u ma jiddikjarawx l-assi bħala ministri. Dan kien punt li tqajjem mill-editorjal tal-Malta Today wara l-aħħar biżbiża li qala l-Gvern ta' Sabela mill-Kummissarju tal-Istandards dwar id-dikjarazzjonijiet tal-assi fejn l-editur stqar li Robert Sabela qed jagħmel ħażin meta jinjora din is-sistema mingħajr ma jintroduċi oħra li hija iktar robusta u trasparenti. Il-Kummissarju tal-Istandards Joseph Azzopardi kitab lill-Prim Ministru fis-6 ta' Jannar li għadda biex jesprimi it-ħassib tiegħu dwar dawn l-iżviluppi u insista li dan ifisser ħaġa waħda biss li kull Ministru qed jonqos mill-obbligu tiegħu. Bl-editorjali kompli jgħid l-azzjonijiet tal-Prim Ministru naqsu t-trasparenza u l-kontabilta u mhux komplew isaħħuhom. Turija ċara fi kliem l-editorjal li tindika li hemm xi ħaġa x'jaħbu u li fuq kollox dan l-aġir huwa wieħed tal-mistħija. Il-ġurnal żied jgħid li l-poplu Malti jixtieq jara dikjarazzjonijiet dettaljati kif suppost u bl-informazzjoni kollha dwar it-dħul finanzjarju tagħhom dwar l-assi u t-taxxa mħallsa. Dan flimkien ma' dikjarazzjoni li turi t-taxxa mħallsa u xi dħul ieħor għandhom. L-editorjal saħaq li dawn id-dikjarazzjonijiet għandhom ikunu pubblikati fuq is-sit tal-Parlament biex il-poplu kollu ikun jista' jarahom u l-Ministri u l-membri parlamentari għandhom iħallsu multa jekk dawn joqsu milli jiddikjaraw l-assi fil-ħin jew jiddikjaraw dokumenti mhux mimlija fl-intir tagħhom. Fi kliem sempliċi, il-poplu Malti mawċi jixtieq jara iktar u mhux inqas. Intant il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jitlob lill-Prim Ministru u l-Ministri kollha tal-Gvern biex jekk verament m'għandhom xejn x'jaħbu mill-poplu li jeliġihom ipoġġu lilhom infushom għall-iskrutinju pubbliku.